L-elezzjoni ġenerali 2026 rat żidiet konsistenti fis-sem elettorali madwar il-pajjiż kollu meta mqabbla ma' dik preċedenti fl-2022. B'kull wieħed mi-13 il-distrett elettorali jirreġistra turnout ogħla. Iċ-ċifri juru li l-elettorat Malti kien iktar mobilizzat u lest biex jipparteċipa fil-proċess. Biżżieda tvarja bejn 1.39 u 2.25 punti perċentwali minn distrett tal-ieħor. Waqt li hu normali fl-elezzjonijiet li jkun hemm żoni fejn il-parteċipazzjoni tonqos u oħrajn fejn titla', din id-darba d-distretti kollha mxew fl-istess direzzjoni. Dan jindika li l-kawża kienet iżjed instigata minn fatturi nazzjonali bħal l-istabilità u s-saħħa ekonomika u t-titjib fil-livell tal-ħajja tal-familji milli sitwazzjonijiet jew setturi speċifiċi jew partikolari. L-ikbar żieda fit-turnout ġiet irreġistrata fit-8 distrett fejn il-parteċipazzjoni telet minn 86% fl-2022 għal 88.25% din id-darba b'żieda ta' 2.25%. Wara ġie 7 distrett li ra żieda ta' 2.13% għal 89.73% u l-5 distrett li reġistra żieda ta' 2.08% biex laħaq 89.48%. Fl-istess ħin id-distretti li tradizzjonalment jirreġistraw turnout għoli komplew juru qawwa elettorali, inklużi s-7 u l-5 distrett. Minkejja dawn iż-żidiet ġenerali l-10 u 12 distrett baqgħu b'dawk turnout simili anke jekk kellhom ukoll titjib. Interessanti wkoll li d-distretti kellhom l-akbar żieda ma kinux neċessarjament dawk bl-inqas turnout. B'mod in ġenerali l-analiżi taċ-ċifri tat-turnout skont id-distrett tissuġġerixxi li din l-elezzjoni ġenerali irnexxiela tattira aktar votanti milli fl-2022. Meta ġie rreġistrat l-inqas turnout fl-istorja, dawn iċ-ċifri wkoll komplew jikkonsolidaw li pajjiżna jibqa' fost l-aktar b'livell għolin ta' turnouts elettorali fid-dinja kollha.